Il-baġit tas-sena d-dieħla se jara eluf ta' pensjonanti jgawdu minn żieda fil-pensjoni tagħhom. Din hija t-tielet sena konsekuttiva li l-Gvern se jkun qed jolli l-pensjonijiet wara li kienu ilhom iffriżati għal 25 sena. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar li b'nefqa ta' 9 miljun euro fis-sena mad-90,000 pensjonant se jgawdu minn żieda ta' €2 oħra fil-ġimgħa. Dan minn barra żieda ta' €75 fil-ġimgħa bħala kumpens għall-għolja tal-ħajja. Matul is-sena d-dieħla se tkompli riforma kbira favur il-ħelsien mit-taxxa fuq il-pensjonijiet li diġà gawdew minnha 22,000 pensjonant, tant li 9,000 minnhom ma baqgħux iħallsu taxxa. Dan ifisser li mis-sena d-dieħla l-massimu ta' dħul minn pensjonijiet li mhux se jkunu ntaxxati se jitlab €200 għal €13,200. B'nefqa ta' miljun euro oħra, il-budget tas-sena d-dieħla jaħseb ukoll f'4,500 pensjonant tas-servizz li għal sena oħra se jkunu qed jiżdiedu b'200 oħra fis-sena li jitnaqqas mill-pensjoni tas-sigurtà soċjali. Mis-sena d-dieħla wkoll se jidħlu miżuri ġodda għal pensjonanti b'bolol neqsin. Fost oħrajn, pensjonanti tal-irtirar li għadhom ma laħqux il-65 sena u għadhom jaħdmu part-time jew għal rashom se jkunu jistgħu jħallsu bolla prorata ta' 15% flok bolla sħiħa. Wara li fl-aħħar jiem ma' 6,000 persuna jew werrieta tagħhom ħadu ma' 11 miljun fi ħlasijiet tal-anomaliji li nħolqu tul is-snin b'tibdiliet fis-sistema tal-pensjonijiet b'nefqa ta' 10 miljun euro u nofs oħra, il-Gvern se jkompli jindirizza l-inġustizzji tal-passat fosthom mal-eks ħaddiema tal-korpi, tax-xatt, tal-ħaddiema tal-Ex Malt Electricity Board u l-Pulizija. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar ukoll li matul is-sena d-dieħla se jerġgħu joħorġu bonds b'rati ta' għax-xogħol għal pensjonanti li għandhom 62 sena jew aktar biex jgħinu fit-dħul tal-pensjonanti. L-anzjani ta' aktar minn 75 sena u li jgħixu fid-djarhom se jerġgħu jingħataw lotja ta' €300.